Jina l-unika darba li sfind f'ħajti kienet fit-tieċ, ġimgħa qabel għamilna ftit prattika jiena u l-mara dak iż-żmien l-arusa tiegħi. Waqajna u spiċċajna braxxna l-friġġ tal-kunjata ma qatt ma sfind. Always look on the bright side of life. Ma jtanti ħafna. Saħħa tal-partner li fil-kas hija Amanda qed inżommu ma xi darba flok qed nimbuttaw niġbidejn qed timbuttani u tiġbidni. Etienne, ħanajdek bħala partnership. Sissa! Għadna ma ġildni xuxek. Għadna ma ġildni xuxek. Għadna ma ġildni xuxek. Tadda. Momentar. Meta għandek xi ħadd li għandu l-esperjenza u qed imexxiku miżdaqgħu għad titmexxi inti. Però I mean qed speaking up very well, I'm very proud of him. Għandek tifoka fuq kollox globalment, fuq il-pass, fuq il-feeling, fuq kif ser titfasaqajk, kif ser iż-żomma, kif ser tillokja, kif ser tħolla. Saħaj kollu jifoka fuq ukoll, għal xi rumba hija ġawwer ngħidu. Hija diska ta' passjoni. Issa ġifieri du nara kif ħan krejaw dan il-feeling. Min arma nitqof wiċċaċin għax għandna problema li dida translation. Min dub dejna l-prattika għalif nitqof ma minnix, ġiġri. Ħafna daħ kena, ġiġri għaddimna l-mas l-sawiċ għan għastik iktar. Mussar nitkem. Fil-bidu kont qed ngħid għal xi xtħalt u mbagħad f'nofs il-proċess jekk naċċiva jew le bdejt ngħid u hija jekk xejn, jekk m'għamulx tajjeb il-ħadd filgħaxija ħa nisser bissima fuq in-nies li ħajkunu qegħdin jaraw għan. Imma issa naqgħet hemm li qed naħdem għaliha.